Minn sena konsekuttiva l-qalb u l-generozita tal-Maltin u l-Ghawdxin spikkat waqt l-inizjattiva Children's Dreams. Dan kif mit-tnedija ta' din l-inizjattiva 3 xhur ilu nqatet ix-xewqa ta' aktar minn 1900 tifel u tifla għal dan iż-żmien ta' festi. Kelliem l-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali spjegaw illi ċ-ċittadini semgħu l-appelli tagħhom sabiex jgħinu lil tfal u adolescenti illi l-familji tagħhom qed iħabbtu wiċċhom ma' sitwazzjonijiet diffiċli. Din l-edizzjoni aktar minn qatt qabel kawża tal-pandemija tal-COVID-19 u l-konsegwenzi li ġabet magħha ġelet lil Maltin u lil Ghawdxin jagħmlu dak l-isforz żejjed sabiex iqanqlu tbissima fuq wiċċ dawk l-aktar fil-bżonn. Lan wara l-inizjattiva Children's Dreams huwa sabiex il-poplu jkun altruist u fis-sija tal-prova il-Malti ma ddiżappuntax sabiex il-ħolm ta' dawn it-tfal sar realtà b'aktar minn 1900 rigal mogħti lilhom. Is-sabiħ ta' din l-inizjattiva huwa proprju illi kemm id-donatur kif ukoll it-tfal li qed jirċievu dawn ir-rigali ma jkunux jafu l-identità ta' xulxin u għaldaqstant fiha jispikka il-valur illi wieħed jagħti mingħajr ma jistenna xejn lura.